Dan il-pajjiż ma jistax jibqa' jpoġġi l-kilba għall-flus qabel in-nies u l-ambjent ta' madwarna. Għandna bżonn policies li jaħdmu tassew sabiex jitnaqqas il-pis fuq in-nies l-aktar daw vulnerabbli. Sostna dan l-editur tal-Journal Times of Malta wara li jagħmel analiżi tal-messaġġ illi wassal il-Prim Ministru Robert Abela għas-sena l-ġdida. L-editur jgħid li fil-messaġġ tiegħu il-Prim Ministru indirizza lil poplu b'tama u attitudni pożittiva għas-sena ġdida, b'element ta' ħsieb maġiku u aljenazzjoni mill-fatt li kemm pajjiżna kif ukoll id-dinja għaddejjin minn żmien diffiċli immens, speċjalment bil-gwerra li għaddejja fl-Ewropa. Però li m'għamilx Abela u li nesa jsemmi kif din is-sena se jsolvi il-problema ta' nuqqas ta' importazzjoni tal-mediċini u li tal-ħajja illi laqtet u għada qed tolqot lil pajjiżna. Bl-uniku soluzzjoni tiegħu hi li jsolvi il-problemi permezz tal-flus. L-editur ikompli jgħid li minflok Abela jieħu deċiżjonijiet bżonjużi li jafu jkunu wkoll qiebsa qed jevitom u jmur kontra il-weda elettorali tiegħu. L-editorja li tkellem ukoll dwar rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta dwar il-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja li ma' rakkomandazzjonijiet għadhom ma ġewx implementati. Dan fil-waqt li għadha tirrenja klima ta' fejn in-nies jaqdu lil ħbieb ta' ħbieb. Jisħaq li hu normali l-mexxejja indirizzaw il-poplu b'mod pożittiv, iżda dawn iridu jindirizzaw ir-realtà ta' sitwazzjonijiet ta' madwarna u jipproponu soluzzjonijiet għaliex dan huwa x'inhu mistenni mingħand min imexxi. L-editorjal jalaq billi jgħid li l-pożittività mhijiex se tbiddel dawn il-problemi kollha, iżda huwa meħtieġ li jkun hemm bidla ta' policies ġodda sabiex jiġu indirizzati il-problemi u f'Malta jkun hawn serħan il-moħħ.